It-tfal bdew jitlaqmu kontra l-influwenza. Is-Sibt wara nofsinhar wan jużar iċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Furjana li flimkien maċ-Ċentri ta' Raħal Ġdid tal-Mosta u ta' Kerċem bdew jagħtu l-vaċċin tal-influwenza lil tfal ta' taħt it-tnax-il sena. Clotty Spiteri li hija l-infermiera responsabbli miċ-Ċentru tat-Tilqim spjegat l-andament tul il-jum. U żewġ weekends ta' Novembru, illum sas-sagħtejn kienu ġew qisu 450. 350 minnhom ħadu in-nasal vaccine u qisu il-100 l-oħra ħadu l-injectible. Din il-kampanja se sseħħ fuq it-tliet weekends li ġejjin bl-aħħar ġurnata tkun it-tieni ħadd ta' Novembru. Il-ħinijiet huma bejn it-8 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija. L-infermiera komplet tispjega li fit-tfal Malta qed tagħti l-injezzjoni konvenzjonali jew inkella vaċċin forma ta' spray li tingħata mill-imnieħer. Bej 6 xhur u sentejn jieħdu l-injectible, ġifieri l-injection, u minn sentejn sa 11 sena u nofs ġibna il-nasal vaccine. Il-Principal General Practitioner taċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Furjana, it-tabiba Dr. Lorraine Tabone, tennit l-importanza li t-tfal jieħdu dan il-vaċċin. Hija importanti ħafna bħalissa xi tfal huma dik il-parti tal-popolazzjoni li s'issa għadhom ma rċevewx l-injection ta' kontra l-COVID. U peress li għaddejn minn pandemija, importanti li għalmenu nipproteġuhom kontra l-influwenza wkoll. Jekk jaħsel ikonna xi tfal li jkollhom tista' tiġri din infezzjoni flimkien tal-COVID u tal-influwenza, ovvjament is-sitwazzjoni tkun daqsxejn iktar komplikata. Il-ġenituri ta' tfal li jkunu sejrin għal vaċċin għandhom jieħdu l-ktieb li jirreġistra t-tilqim li jkunu ħadu, magħruf bħala l-baby book.